Wara 7 xhur baqgħet ma waslet l-ebda tweġiba mill-Kummissarju l-Informazzjoni u l-Protezzjoni tad-Dejta dwar il-pubblikazzjoni tal-kuntratt tal-eks uffiċjal tal-Gvern Laburista Neville Gafa. Din l-aħbar ħarġet il-ħadd mill-Gazzetta de Malta Independent on Sunday illi sostniet li kienet bagħtet din it-talba xhur ilu wara ilment imressa fit-28 ta' Wissu. Primarjament it-talba kienet saret wara li l-Gvern kien irrifjuta talba biex jagħti kopja tal-kuntratt ta' Gafa. Din it-talba oriġinali kienet saret fit-2 ta' Lulju tal-2019. Il-kopja tal-kuntratt ta' Gafa kienet mitluba flimkien ma' informazzjoni dwar liema ministeru jew entità timpjegah u xi kwalifiċi għandu biex jagħmel dan ix-xogħol. Din l-informazzjoni hija ta' interess pubbliku anke minħabba l-fatt li dan l-aħħar l-istess Neville Gafa ftaħar li hu kien imur il-Libja biex waqqaf l-immigranti. Iżda sa issa ħadd ma jaf jekk dan huwiex veru jew le. It-talba għal kuntratt ta' Gafa kienet ġiet rifjutata bażi tal-fatt li l-informazzjoni hija pubblikament disponibbli permezz ta' mistoqsija parlamentari imresqa fit-8 ta' Lulju. Il-mistoqsija parlamentari li saret referenza għalija fir-risposta dat dettalji tal-pożizzjoni ta' Gafa u l-iskala tas-salarju iżda ma żvelatx il-kuntratt tiegħu. Dwar din it-talba l-Gazzetta qalet li kontinwament bagħtet korrispondenza biex tfakkar l-uffiċċju tal-Kummissarju tad-Dejta fejn insistew għal tweġiba, iżda dejjem baqgħu itawlu iż-żmien u jwieġbu li qed jaħdmu fuqha. Sa issa wara 7 xhur il-kuntratt ta' Neville Gafa għadu misteru u l-poplu Malti qatt m'għandux din l-informazzjoni.